Minkejja li huwa budget fiskali bħalma testualment qal is-Segretarju Parlamentari Andy Ello l-emenda fl-Office Legali 254 fejn se jkunu jiżdiedu l-liċenzji tal-ispiżeriji u reġistrazzjoni għall-importaturi tal-mediċini konvenjentament tħallit barra mid-diskors tal-budget. Ftit kliem dan ifisser li dal-Office Legali nbidel baxx biex ma jurtax lil poplu ma jiġbidx attenzjoni leh. Postet jistaqsu min se jkun qiegħed jerfa' l-pejs ta' dawn iż-żidiet jekk mhux finalment il-pazjent li jmur jixtri l-mediċina. Bżida loġika fuq il-prezzijiet la darba mhux se jkun hemm xi forma ta' sussidju minn tal-gvern. Dan għaliex żieda ta' dan it-tip fuq minnhom sansitra l-prezzijiet ta' reġistrazzjoni qed jitriplikaw ċertament dawn l-ammonti jridu jinġabru minn ximkien. Brabta madankollu staqsejna l-Segretarju Parlamentari Andy Ello għalfejn din ma semmitx fil-budget. Bid-deputat laburista jisqar li ma jistax jissemma kollox. Eżisti, l-Office Legali jeżisti le? L-Office Legali diġa enatat spiega teknika dwaru jiena minix responsabli minn dan is-settur u allura naħseb illi. Domanda kienet għalfejn ma ħabbartuħx fil-budget. Ma tistax tħabbar kollox fil-budget. Il-budget taf inti daqsi illi huwa eżerċizzju fiskali, eżerċizzju ta' miżuri illi jimpattaw il-ħajja tan-nies. Tal-fiskali minn żieda fit-taxxa l-importaturi. Fil-waqt li saħaq illi fl-aħħar budgets ma kien hemm qatt introduzzjonijiet ta' taxxi ġodda. Ma nafx kemm il-budget ħabbarna mill-2013 il-qoddim qatt ma żidna taxxi. U allura din ma tħabbruħx fil-budget maġdaw u ma fatti. Li ħan nirrispondih ma importax. U allura din l-ispin li qed jagħmel Partit Nazzjonalista biex ta' parsi daħħalna taxxa mu qed jemnu ħadd. Madankollu jekk konvenjentament dawn iż-żidiet jitħallew barra mid-diskors tal-Ministru tal-Finanzi ma jfissirx li ma jeżistux żidiet illi xi ħadd irid iġor il-pejs tagħhom. Intant pejs ieħor illi ċertament qiegħed fuq moħħ ta' bosta huwa żidiet qawwija fil-prezzijiet tal-proprjetà u fil-prezzijiet tal-kera. Bnet News jistaqsi lid-deputat Ello li madankollu sfortunatament dan ħarab milli jwieġeb. Onorevoli, tinkwetak il-fatt li l-proprjetà tiżdied fil-prezz b'dan il-mod u maniera. Weġibtkom, grazzi. Francesco Catania għal Net News.